Xarabank. Diskussjoni. Għas ċans stejx ma tawal din it-tifla. Eid xinu tajjeb u xinu ħażin. Nitlob maħfra lill-komunità gay. Divertiment. It's the first time Malta has won the Junior Eurovision. Battu l-ġurdien. Umorizmu. Tisfix, isma' minni. Rakkonti. Sawtuni, għajruni. It-tifla ċaqalqet. Tifkira. Pera dilla tħelwa. Iktar ma jgħaddi żmien iktar tkun tridu. Kurrenti. X'għan għamel jiena? Inti għad fil-gvern. Moment storiku fil-Vatikan bħalissa. Il-President ta' Malta. Għajnuna. 552,000. Investigazzjoni. Ilu rajtu wiċċu l-isfel. Daw l-irċevuti kollha. Ġustizzja. Għajt insostni l-innoċenza tiegħi. Xarabank. L-ewwel bl-istorja tiegħek.